Il-Premju Sakharov għal-Libertà tal-ħsieb jiġi mogħti kull sena mill-Parlament Ewropew lill-individwi u organizzazzjonijiet għal kontribut eċċezzjonali tagħhom favur id-drittijiet tal-bniedem. Sabiex jitfakkar 30 sena ta' dan il-premju, l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, bil-kollaborazzjoni tal-Speaker tal-Parlament Malti, Anġlu Farrugia, qed itella wirja fotografika fid-daħla tal-Parlament ta' Malta bit-tema Jiddefendu l-libertajiet tagħna li ġiet imnedija l-ġimgħa fil-għaxija. Dan huwa proġett dokumentarju li jixħed dawl fuq 4 attivisti tad-drittijiet tal-bniedem il-Bosnia Herzegovina, il-Kambodja, l-Etjopja u t-Tunezija li qajla smajna bihom. Kull attivist huwa ppreżentat mill-lenti ta' fotografu ta' Manium Photos, aġenzija ta' fama internazzjonali f'Londra, Pariġi u New York. Bekk, il-wirja tipprovdi vjaġġ li jdaħħal il dak li jkun fil-ħajja ta' kuljum ta' dawn l-eroj. Preżenti għal din it-tenedija kien hemm il-membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola u Francis Zamidimek u bosta deputati parlamentari Maltin. Il-wirja li se tkun miftuħa sal-25 ta' Novembru li ġej u li dħula li jew b'xejn ġiet tmurija f'diversi bliet Ewropej fosthom Vienna, Milan, Londra u Ġinevra.